Maħna hawnhekk għandna l-mistieden residenti tagħna Mattejos kif inti? Tajjeb ħafna. Intom kollox sew tidru dejjem. Nkun qegħdin hawnhekk eħe. Għada barra l-problemi. Dejjem għad-daħqa jkunu, ma hekk xejn tajjeb. Dejjem għad-daħqa tkunu. Għaliex inti le, ma tkunx għad-daħqa. Iva, le, ma hekk tieħu pjaċir tidħol f'ambjent. Isma' fl-introduzzjoni tal-programm illum għattilhom ħanitkellmu miegħek fuq wieħed x'għandu jagħmel biex jevita ċertu żbalji meta niġu biex nagħmlu d-dieti. Mela, mmorru għal dawk it-tfajliet forsi li jfittxu ħafna drabi dieta online through l-internet. U jgħidu għara ħanamel di, jiena 3 xhur oħra għandi t-tiġ, 6 xhur oħra għandi t-tiġ. Taf li għaw dieti jgħidu l-ek isma ton fuq tant kilos kull ġimgħa u tant kilos allura plus u minus niġi tajba t-tiġ. Mela, tajjeb jew ħażin meta jagħmlu hekk? Mela, da jitkompla ħafna ma dak li tkellimna il-ġimgħa l-oħra wkoll fej konna bdejna nitkellmu fuq x'ħan għamlu minn qabel, xhur qabel bi-preparazzjoni għat-tiġ u llum irridu naraw xi żbalji ħan evitaw meta aħna qegħdin f'dal perjodu ngħidu isma' wasal iż-żmien li nagħmel xi ħaġa. U iva da jkun l-ikbar żball normali, nidħol fl-internet malajr, ħanara x'ħan nagħmel ħalli issa jekk issa jkun nibda nagħmel xi ħaġa. Huwa tajjeb li tieħu l-inizjattiva li tibda tagħmel xi ħaġa imma skont x'inhi. Għax dan jekk inti ħad tagħmel pass fatali, ejja ngħiduha kif inhi tajjeb, jista' jservi iktar ksara milli ġejt. Jiġifieri, wieħed mill-iżbalji komuni huwa li nsibu xi dieta. Iktar ma tkun twedna tajjeb lil ma jisfen iktar aħjar, mela di aħjar mill-oħrara. Diħan nitlef 6 kilos ġimgħa, mhux 3 pereżempju kilos, allura nibdew naraw ċertu patterns perikolużi. Għaliex? Għax anke d-dipartimenti tas-saħħa jgħidulna illi għandna nimmiraw biex ma nitilfux iktar minn kilo ta' xaħam fil-ġimgħa. Issa, mhux fuq il-miżin, di importanti ħafna nispjegawha. Għaliex, għax min ikun qed jagħmel. Għandi bżonn ġimgħa. Nibda xejn. Għax min ikun qed jagħmel anke it-training u training kif suppost m'għandux jistenna li dak il-miżin jinżel jaġel. Għalhekk anke kif tkellimna fil-passat, l-iktar importanti x'bidliet qed nara fil-ħwejjex li qed nilbes u fil-mera u mhux x'inhu jgħid dak il-miżin. Tajjeb importanti ħafna. Imma iva, ikun hawn daw ix-xinxilli lose 6 kilos in 6 days u daw it-tip ta' affarijiet. Xina minix waħda li nfittex regolari, però il-ftit li ġieli fittix. Però xi kultant nemminhom għax ngħid impossibbli kieku hawn tant. Mela. Mhux qed ngħidlek li nemmen li huma dieti tajbin, però nemmen li b'dawk id-dieti vera titlef ammont ta' kilo. U jista' jkun li jkollhom raġun, ġifier tifhimniex ħażin, però l-konsegwenzi mela number 1 inti, hemm ċans li anke waqt li qed tagħmel dik id-dieta stess tispiċċa barra minn fuqna l-isptar. Ejja ngħidu dak huwa worst case scenario. Però ħafna kilos iktar minn titlef ħafna kilos inti jkun hemm anke ċertu minerali, ċertu vitamini, kif jiffunzjona ġismek ma jibqax l-istess. Tajjeb, u apparti minn hekk ħan innotaw illi zidna ħafna n-nervi, zidna iktar il-ġuħ, għandi għabtit nbla kull manara jgħidu li ġieli. Norqot iktar skomda, per eżempju daqqan bil-ġuħ, immu sal-kċina, ma nafx ħanaqbat nikol, niftakar li jimbiddiet nsabbat il-friġ, nġammu norqot. U daw it-tip ta' ċuċati biex impoġġu għamek, illi jkunu kollha konsegwenza tal-fatt illi aħna qed nippretendu l-mirakli f'qasir żmien. Meta l-ġisem kif tella l-pis bil-mod, is-semmin jgħid li mela ma tlajx bil-mod jiena anke bl-ilma neħxien. Dik hija ħrafa oħra, għax l-ilma ma fih l-ebda kaloriji. Neħxin bl-ikel, bil-ħelu. Tajjeb u laqqas bl-arja, l-arja ma tħaxxinniex laqqas. Importanti. Allora nippretendu li kif tlajna bil-mod, tajjeb, niżlu bil-mod ukoll. Inkella vroma sħiħa ħanamlu, ħsara biss. L-istess kunċett anke fejtlu exercises, hemm min imur ifittex ara ħanażel l-iktar isem li jinstema sexy, jien naf shape up in 2 days, mela ħanamel di milli nagħmel waħda ta' shape up in 2 months bil-motu. U x'jiġri? Ikun affarijiet estremi illi forsi ħadmu ma' vera ftit nies, però jkunu ħadmu magħhom differenti interessanti. Għax dawk l-istess nies ikollhom esperjenza kbira, mela pereżempju, ma xidħol ħafna f'dettalji ta'. Imma jekk tkun persuna li għamlet karriera sħiħa, ngħidu 10 snin, tagħmel l-exercise, tieqaf għal-mod tal-kelma sena sentej, dik il-persuna li diġà kellha l-esperjenza ħafna iktar malajr ħateġa tiġi in shape minn persuna illi qatt m'għamlet exercise. Mhux fjumej ta' xorta. Però iva, hemm dak li jgħidulu muscle memory, jiġifieri anke il-muscles tiegħek jiftakru kif kienu qisu. Su ġismek jiftakar ikun adattat, ikun qisu nstalla dik il-ħaġa bħal min jitgħallem ir-rota meta jkun żgħir ma jsuqix għal madwar 15-il sena meta jerġa' jmur forsi jixkana xi waħda l-bidu f'kemm ngħidlek tallima. Min hu kbir għadu qed jitgħallem ir-rota, differenti ħajixkana ħafna iktar drabi. L-istess kunċett. Allura ma jfissirx illi dak li rajna fuq l-internet number 1 jottalina
U l-ambertu li huwa tajjeb, anzi fil-maġġoranza kif qed ngħidu ikunu perikolużi u jkunu gimmick. Importanti. Mela, ngħidu li jiena għarusa ħan iżżewweġ tajjeb. Pjan għalija personali kif għandu jkun imqassam. Tajjeb ħafna. Mela, l-ewwel qabel kollox tmur titkellem mal-professjonist tal-għażla tiegħek. Jiġifieri inti trid tispjegalu inti xi jdejqek, xi jogħġbok, fejn tixtieq tasal, forsi llum il-ġurnata u di importanti ħafna. X'inhu jweġġak, x'inhu jemozzjonak, forsi anke jbikkik għaliex. Għax taħt dik l-istorja ta' forsi ftit xi ħamżejjed, ikun hemm avvenimenti, ikun hemm forsi anke nies li għaddew minn ċertu tajjir, nies li għaddew minn ċertu esperjenzi, illi jekk ma joħorġuhomx, ta' inti biex tiffurmala ċertu rapport mal-professjonist tiegħek trid tkun onesta miegħu, trid tesprimi ruħek. U hemmhekk jista' jifhem verament il-każ tiegħek, għax il-professjonist ħajara min sempliċiment għalih u għandi dik in-naqra ċiċċa ħanneħħiha. U hemm literalment ħabba dik iċ-ċiċċa forsi jaqaf petens. Għaw min pereżempju jiena naf ħafna waqt l-eżamijiet iduru għall-ikel, ġifieri sforsi t-tenx li jkun hawn min ikollu problemi, ġifieri ikollok problema pereżempju fil-familja, tiżvoga fl-ikel, tiżvoga nervi fl-ikel. U ġieli mhux biss, jekk inti ġast il-professjonist tgħidlu mill-qoxxa ta' barra tgħidlu isma' jiena rrid inneħħi ftit żaq pereżempju. Jekk hu anke ma jistaqsik ċertu mistoqsijiet, jew inti ma tgħidlux ċertu fatti, inti tista' tibqa' lura f'liema sens. Ġifieri niltaqgħu ma' nies illi anke għandhom problemi pereżempju ta' eating disorders. Illi ma jkunux ta' jdejna pereżempju ngħidulhom isma' għax ma tmux titkellem mat-tali u mat-talija tista' tgħinek iktar fil-każ tiegħek. Jekk noqogħdu lura, dawn il-problemi nibqgħu naħbuhom u qatt ma jiġu solvuti. Allura kemm importanti li dak li nafdaw jew dik li nafdaw nkunu onesti magħha, number one. L-istess jekk ikun trainer, ikun nutritionist, kwalunkwe professjoni, importanti nispjegawlhom fid-dettall dak li qed idejjaqna u fejn iridu naslu. Importanti ħafna ħafna nibdew minn hemm l-ewwel. Mela, jekk jiena għadha norqod inqas, għadha naħdem iktar, Għax nafa xiex ġejja. Suppost ħanitlef iktar pis malajn, mhux hekk? Mhux hekk, ġifieri iktar ma tkun imqajma aktar taħdek kaloriji, raġunaw in-nies, allura awtomatikament ħan ixxejpi aktar malajn. Il-verità hija l-oppost. Min ma jorqodx biżżejjed, l-ewwel qabel kollox, l-għada ħjaqbdu iktar ġuħ. Apparti minn hekk, jekk inti ma striħajtx sew, l-għada għandek inqas forza, inqas enerġija biex tagħmel dak li għandek tagħmel. Ma dak li ħatamel, jekk ħatamlu b'nofs qalb. Tajjeb, però apparti minn hekk anke hormones illi jgħinuna direttament u indirettament fil-fat loss mhux se jaħdmu kif suppost jekk aħna ma nkunux irqadna sew. Ġifieri dak li rqad mhux qiegħed hemm għax waħela ta' ħin, dak qiegħed hemm biex iserraħna tajjeb u jifriskana għal ġurnata oħra. Kemm suppost għandu jorqod persuna? Ivarja minn persuna l-oħra, iktar ma nikbru inqas għandna bżonn. Ġifieri għalhekk il-babies ħin kollu reqdin għax dejjem huma reqdin biex jiżviluppaw. Però on average ikollna bżonn bejn 7 u 9 sigħat. Għalhekk ħafna nies isemmu l-famużi 8 sigħat. Għax qisu 8 sigħat huwa l-bilanċ bejn eżattament bejn irqad biżejjed u mhux iżejjed. Però li jiġri ħafna drabi u nifhimhom il-koppji li jkunu waslu biex jiżżewġu. Tant ikollhom ħsibijiet u tant ikollhom x'kultant anke l-ħsieb stess ma jħallix xorqod sew. Pereżempju jkollok problema l-argument biex ma nsemmux xejn naf ma tal-fjuri u ma ta' u dik il-problema li vera tkun xi ħaġa żgħira, imma ma tħallik tibda tewden. Jew kollok xi ħaġa u li inti tibda tewden fuqha ma tibdix tistrieħ sew, ma tibdix torqod sew. Ekku, parir interessanti ħafna daw il-ħsibijiet jekk nikdbuhom diġà il-fatt li inti ktibthom, issa krixthom minn ġo moħħok u rajthom fiżikament hemm. U taf illi l-għada ma nsejthom, ġast qegħdin hemm imma ħataddihom l-għada. Billej sabu l-ħajnuk ħafna aktar ukoll. Din naqbel magħha, ġieli għamil tajjeb. Issa jekk ninsa, issa jekk ma niftakarx, mela ikteb ħi. Ara fejn qiegħda miktuba, ħalli inti l-għada ovvjament mhux tinsija, u ħalliha bil-kwiet. U l-moħħ tiskanta kemm ħalli. Versu, fatina vera nżomm notebook dejn għaġli tiġi ksieb. Ma il-biża tiegħi li ninsa. Mux, għax nibda nibza li għal-insa, għallu għanajta per eżempju kelli nċempel niktab li kelli nċempel għax nkella ninsa li kelli. Kem subla l-armu kol, għalli fil-kazek ninsew ido. Ido. Mela, bdejna namlu d-dieta, kif għanna noqodu attenti kemm jista' jkun li issa la darba anke għamilna d-dieta, orajt aħna qegħdin inżommu din il-ġurnata partikolari f'moħħa, imma ma nitilfuwiex. Mela jiena irnexxieli ninżel għatfadal forsi jiena f'dawk 3 xhur għattix, però qiegħda dik il-figura li nixtieq, ġifieri la qiegħda rqiegħed żejjed, la qiegħda mibruma żejjed, figura tajba. Kif nagħmel imbagħad biex inżomma dak il-piż, dik il-figura li għandi? Prosit, u dan huwa ir-rigal illi jingħata min ikun ħaseb minn qabel. Mela jekk pereżempju jiena kelli ammont ta' inches illi jrid nitlef.
tajjeb, u ksibtlu minn 9 xhur qabel, pereżempju, 6 xhur qabel. U inżilt u llum qiegħda dimensions illi jiena l-qalbi u ħanżhom lilhom. Ir-rigal huwa dan, illi inti m'għandekx għalfejn tibqa' tmur tagħmel l-istess eżerċizzju b'mod regolari daqskemm kont qiegħda qabel, għax studji sabu illi jekk iżżomm l-istess intensità. Mela hija ngħidu inti kont tmur 5 darbit fil-ġimgħa u titrenja b'ċertu intensità. Minn meta inti wasalt fejn xtaqt, tista' tniżżel għal madwar darbtej tlieta fil-ġimgħa biss, għax studji sabu illi jekk tibqa' titrenja bl-istess intensità avolja tmur inqas ta' spiss, inti r-riżultati ħażhom. Mela, l-istess intensità x'ġifieri? Tajjeb ħafna. Ġifieri nagħmel l-istess magni? Mela, brava, ejja ngħidu inti kont tagħmel nofsija training u kont tagħmilhom intensivi. Tajjeb. U kont tmur 5 darbit fil-ġimgħa. Studji sabu illi jekk ħatibda tmur darbtej jew tlieta, però żomm l-istess intensità, ġifieri dik in-nofsija tibqa' intensiva, inti dawk ir-riżultati ħażhomhom. Apparti minn hekk anke fid-dieta, peress li m'għandekx bżonn titlef iktar, awtomatikament ħajkollok bżonn illi żżid ċertu ikel, ċertu kaloriji biex inti ma tibqax nieżla. Allura qed niekol iktar u qed nitrenja nqas ta' spiss. Ħafna nies jieħdu gost bihom għax jgħidara frankajt il-ħin u qed Ma nieħu jkun min jibża minna di, għalhekk qed ngħidilek, għax jibdew jibżaw jgħidulek ma jmux jerġa' nżid il-pis. Hija normali ħafna li inti tibża, però fil-verità il-ġisem dak li hu. Jekk inti m'intix qed tiekol iktar milli qiegħda taħraq, mela awtomatikament inti m'intix ħattella pis. Ġifieri inti b'xi mod jew ieħor hekk ħajgwidawna professjonisti, ħanżommuha illi ngħid daqskemm qed naħraq bejn wieħed u ieħor qiegħda niekol. Allura hekk bqajt fejn kont ma nistax inżid. Ġifieri awtomatikament gym instructor jew nutritionist iridu jgħidulna isma' inti orajt il-ħaqt inti ħad induna minnek innifsek. Però qed ngħidilek ġieli rajta ġifieri minn sħabi stess, qiegħda kuntenta, però nispera issa li l-aħħar xahrej l-aħħar tax ma jerġax inżid il-pis. Bla dubju, u iktar milli gym instructor importanti ħafna li jkun nutritionist li jtina dan il-parir, għaliex għax nutritionist tkun iktar anka studjat fid-dettall kif tidħol id-dieta in terms ta' inti kif ħażżomm il-weights tiegħek, eċetera, eċetera. Gym instructor li jista' jtik parir forsi anka x'ħadem miegħu personali għal daw l-affarijiet iktar preċiżi morru għat nutritionist importanti, però iva, bażikament ħajgwidawna ta' kif aħna ħanżommu relativament dak li akkwistajna mingħajr ma nerġgħu intellaw ix-xaħam. U għax biex anke naqsu dit tip ta' biża' kieku stess inti ħattella xi ftit, inti m'intix ħattella ħafna f'salt. Ġifieri tista' anke jekk ikun hemm żball, jiġi kkoraġut malajr kemm jista' jkun għax inti ħadd induna li forsi pereżempju qed jiġik il-ħwejjeġ tikk iktar issikkati. Mela ħadd tieħu il-prekawzjoni mill-ewwel ħadd tieħu measures tajjeb biex mill-ewwel dik it-tikka li reġgħet tella nerġgħu inniżluha. Taħsib taħdeġa tiġi kif kont qabel ma bdejt. Imma le, ma nifhimhom it-tfajjiet għax ħanajlek inti l-gowl tiegħek ħafna drabi anki llum il-ġurnata għamilna ħabta bit-trend li l-libsa tkun daqsxejn iktar dejqa u bħalma semmejna anke fil-passat fil-ġimgħat li għaddew, raġel bil-ġilek qmis jitatta, mara ma tkunx tista' tatti kollox, jiġifieri. Ifhimni pari li nista' nagħti jiena huwa li f'każ li jkun hemm dil-biża' żommi training xorta l-istess frekwenza. Mela jekk qabel kont mur 5 darbiet. Ibqa' mur 5 darbiet, però importanti li żżid l-ikel għax ġismek m'għandux bżonn jibqa' nieżel issa li inti wasalt fejn xtaqt. About time illi intuħ il-fuel kollu illi hu għandu bżonn. Għax meta nkunu bdiet nkunu qed intuħ inqas fuel milli għandu bżonn. Importanti ħafna nifhmuha. L-ilma. Iva. Da dejjem nagħmlu referenza għalih. Inkun qed ngħid tajjeb jekk inti ġieli għattina rridu niklu l-ilma. Iva, jiġifieri, il-likwidi illi jkun hemm anke fl-ikel mela nsemmu affarijiet bħal pereżempju ta' dam, nara anke frawli hawn wara frott, indirettament qed jagħtina ilma tajjeb tagħtina likwidi apparti li qed jagħtina l-ikel il-minerali, il-vitamini wkoll. Jiġifieri. Hemmhekk ħass qed nara fritrat minnhom. Il-ħass ukoll brokkoli. Darba smajta li l-ħass m'għandu l-ebda tip ta' vitamini li f'ilma biss. Ekku, jagħmel sens, jiġifieri inti avolja tkun qiegħda tiekol, m'intix qed tieħu ħafna kaloriji, allura dak ħajjejnek dejjem. Issa hemm hemmhekk ikel li fih ċertu iktar kaloriji minn oħrajn, pereżempju l-arinċ fih iktar kaloriji mill-ikel kollu li hemm imniżżel pereżempju, però ma jfissirx li huma kaloriji li ħajħaxnuna. U dak il-brokkoli hemmhekk? Dak il-brokkoli hemm ukoll. Li l-brokkoli di interessanti, fi ħafna iktar vitamin C mill-arinċ innifsu. Ġifri ħafna nies jgħidulek hu l-arinċ ta' għall-kont l-irriħat, fil-verità l-brokkoli fih iktar vitamin C mill-arinċ biex nagħmlu daqsxejn sport. Interessanti, di ma kontx nagħmel. Interessanti. Issa l-vantaġġ kbir ta' dak it-tip ta' ikel huwa il-ħajmlik iktar. U għandna x'fih ħafna fiber jgħidulu, fibra, iġġielek tħossok iktar mimli għal iktar tur ta' ħin. U l-ilma innifsu illi fih dak l-ikel ukoll ħajkreja dak qisu il-feeling illi inti kilt iktar milli fil-verità kilt. Allura ħajżommok minn tkompli tiekol.
diment li inti ma tisfurzax ruħek tajtu jiena mimli imma ħankompli niekol. Dik imbagħad xi ħaġa differenti għax dik hija xi ħaġa psikoloġika. Suppost sakemm tinfaqa. Kif tinfaqa ma tibqax. Mela, iktar minn li hekk, iktar sakemm nintlew milli ninfaqgħu għax il-kelma ninfaqgħu ħafna nies jirreferu għaliha bħala dak it-tip li għandu ġieħ tasa u ħan kolli murġiri għat-toilet. Dak esaġerazzjonijiet. Allura jekk aħna anka niklu l-ilma, ġifieri ovvjament naħduh mal-ikel, ħajkun hemm inqas bżonn illi noqogħdu ngħidu ma nispera li xrob żewġ litri ilma bleżat jien, għax l-ilma diġà ħadd ftit jew ħafna minnu fl-ikel ukoll. Allura dak huwa vantaġġ kbir. Matteo, jiena nirringrazzjak xi darba però nagħmluha ġibinna l-ħaxixu l-ikel u għajdilna li ma għandhom ammonti ta' ilma u vitamini.